L-Ispettur Keith Arnaud qal li l-ebda recording brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia mu moħbi. Dan hekk kif komplet tinstema l-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Jorgen Fenech li qed ikun akkużat bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-Ispettur Keith Arnaud qal li din ta' tapes moħbija hija diska skaduta hekk kif m'hemm l-ebda tapes moħbija, speċjalment jekk spiċċaw f'idejhom stess bħala difiża. Stqar li kienu l-esperti tal-Qorti u l-Europol li ġabru l-informazzjoni mir-recordings. Stqar li l-pulizija minn dejjem setgħu ikellmu lix-xhud. Dan hekk kif id-difiża qalet li Melvin Theuma qal anke fl-istqarrijiet li huwa xtara l-proklama u għalhekk ix-xhieda tiegħu hija mixtrija. Allega li l-prosekuzzjoni qed tkellem lix-xhieda u jgħidulu x'għandu jgħid. Qal li fħin minnhom Melvin Theuma prova jgħid li Edgar Brincat magħruf bħala il-ġojja kellu it-tapes u l-pulizija provat waqfu u qaltlu li jutom lil Fenech. Stqar li hemm recordings oħra li mhux jiġu ppreżentati u hawnhekk stqar li ma jistax ikollu serħan il-moħħ li m'hemmx evidenza li qed tinżamm li tiġi ppreżentata. Hawnhekk il-prosekuzzjoni talbet sabiex id-difiża tikkjarifika għal liema evidenza qiegħed jirreferi. Hawnhekk id-difiża qalet li l-prosekuzzjoni għandha d-dover skont il-liġi li tippreżenta kull evidenza kemm favur u dik kontra l-imputat. Dan filwaqt li nnota li l-akkużat għadu qed jinżamm arrestat meta huwa preżunt innoċenti. L-avukat Charles Merchie qal qed jidher għal Fenech qal li hemm recordings li fihom il-ġojja jgħid lil Theuma biex ipoġġi l-kliem f'ħalq Jorgen Fenech u biex jirreferi għalih bħala il-mandant fil-qtil. L-Ispettur Arnaud qal li fil-pussess ta' Melvin Theuma m'hemm l-ebda recording bejn Theuma u Tonna. L-Ispettur Keith Arnaud tela fuq il-pedana tax-xhieda u ppreżenta 6 DVDs bl-interrogazzjonijiet ta' Melvin Theuma meħuda f'Novembru tal-2019. Id-difiża staqsiet dwar l-interrogazzjonijiet li Keith Arnaud għamel lil Johan Cremona. L-Ispettur Arnaud qal li huwa jemmen li fir-recordings ta' Melvin Theuma jinstema' leħen Jorgen Fenech. Il-qorti ordnat li l-prosekuzzjoni sabiex tippreżenta nota fejn għall-ispeditezza tal-qorti tindika l-partijiet tar-recordings fejn fil-fema tagħha jirreferu għal reati oħrajn li huma estrani għall-imputat. Stqarret li madankollu ser ikun espert tal-qorti li jagħmel il-kopji finali. Id-difiża talbet sabiex dawk li jipprovdu s-servizzi tat-telefonija jżommu l-informazzjoni kollha tal-persuni involuti fil-każ sabiex din ma tintilefx. L-avukat tal-parte ċivile Dr. Jason Azzopardi stqar li din hija phishing expedition. Stqar li fil-lista hemm ukoll avukat qal li hija legali li tinżamm din it-tip ta' informazzjoni bla ebda kriterji li jidentifikaw ġurnata jew post. Id-difiża stqarret li din mhux phishing expedition, hawnhekk stieden lil Dr. Jason Azzopardi sabiex jirreġistra dawn id-dikjarazzjonijiet u jgħid li qed joġġezzjona sabiex jiddefendi terzi persuni u lill-uffiċjal tal-prosekuzzjoni li din l-informazzjoni m'għandux. Il-qorti stqarret li t-talba trid issir aktar speċifika u ma tistax tkun daqshekk ġenerali minħabba raġunijiet ta' privatezza. Id-difiża talbet aġġornament dwar is-saħħa ta' Melvin Theuma. Il-qorti stqarret li hemm 3 esperti diġà maħtura biex jagħmlu rapport dwar l-istat ta' saħħet Theuma.